Fl-isfond tat-tokki tal-Qniepen u knisja appakkjata bin-nies ingħatat l-aħħar tislima lill-ġurnalista l-isport Henry Calleja li miet fl-età ta' 77 sena. Il-funeral sar fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan f'tislima li għalija attendew diversi qraba, kollegi u ħbieb. Henry Calleja kien bniedem b'ħafna kwalitajiet sbieħ u b'rispett kbir lejn il-ġurnalisti sħabu. Hekk sostna fl-omelijiet tiegħu Dun Hilary Taliaferro li kien ħabib kbir tal-istess Calleja li deskrivih bħala bniedem tal-qalb kbira kif ukoll bniedem sbukkat u jekk ikun qiegħed jagħmel il-kummentarju tal-logħba ma kienx jaħsibha tarbtej biex jgħidha kif iħossha. Dun Hilary rrakkonta diversi esperjenzi ħelwin li għaddew minnhom u Henry f'ħajjithom fosthom meta kienu jsifru flimkien. Dun Hilary tenna li l-mumenti bħal dawn jgħinuna narfu l-vera realtà tal-ħajja fejn l-aġla tnessina realtà li aħna maħniex hawn għal dejjem. Għalhekk għandna nagħtu aktar valur lil ħajjitna kif ukoll lin-nies ta' madwarna. Calleja twilet f'Għawdex fl-1941 u kien wieħed mill-membri fundaturi tal-Għaqda Kittieba Sport fl-1970 fejn fosthom serva bħala President bejn l-1987 u l-2003. Is-sena l-oħra huwa kien maħtur bħala President Onorarju u jibqa' sinonimu mal-ewwel snin ta' xandiret tal-isport permezz ta' Rediffusion fis-snin 60 u aktar tard fuq Radio Malta. Calleja kellu wkoll sehem fil-ġurnaliżmu stampat b'esperjenza fih dan bosta ġurnali lokali fosthom Il-Ħajja u The Independent. Calleja kien kontributur ukoll f'bosta ġurnali u pubblikazzjonijiet fosthom In-Nazzjon, kien preżentatur ta' diversi programmi tal-isport fuq Xandir Malta u aktar tard bħala PBS. Henry Calleja kien ukoll fl-amministrazzjoni tal-isport bħala rappreżentant tal-Għaqda fuq il-Bord tal-Kunsill Malti għall-Isport, kif ukoll għal diversi snin bħala segretarju tal-Klabb tal-Water Polo ta' San Ġiljan. Min barra l-qraba ta' Henry għal din l-aħħar tislima attendew bosta persuni fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija, il-Viċi Kapijiet David Aġus u Robert Arrigo, il-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, il-Kap Eżekuttiv ta' Media Link Communications Pier Portelli, diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll ex-kollegi ta' Henry Calleja. Preżenti wkoll il-President Emeritu George Abela li ħadem ma' Calleja għal bosta snin fil-qasam tal-isport.